aħna s-sospendejnih minnu fih meta ġibna d-dettalji tiegħu. Jien meta smajt bil-każ dal-għodu ktibt lill-Deputy Commissioner u kopjajt lill-Kummissarju tal-Pulizija fejna għattilhom illi once li kollhom id-dettalji tal-persuna jgħadduhom li ħalli jiena nkun nista' nieħu passi mill-ewwel internament bħala FKNK. Aħna s-sospendejnih minnu fih. U ovvjament, kont qed nistenna illi tingħata sentenza li fil-fatt ingħatat ftit ħin ilu u llum stess ħa toħroġ littra illi dal-bniedem ħajġi kanċellat minn membru tal-FKNK u ħanikkopja l-Pulizija b'dan. Li keċċejtuh minn membru. Li keċċejnih minn membru, iva, ħankeċċuh. U di għal-omru. Għalissa ħankeċċuh, issa mbagħad wara 10 snin, jew 5 snin, jew whatever, da tinsiex. Weħel 3 snin u nofs sospensjoni tal-liċenzja. Jiġifieri dan ma jistax jikkaċċa in any case għal 3 snin u nofs. Aħna jekk ikun hemm appell minn naħa tiegħu biex jerġa' jidħol membru dak irridu nikkonsidrawha dakinhar. Sal-lum huwa sospiż għal omru biex niftehmu, jiġifieri hekk taħdem is-sistema. Però jkollu raġunijiet validi biżejjed u jikkonvinċi lil bord tad-dixxiplina tagħna li jista' jkun jerġa' jkun eligibbli biex jiġib il-liċenzja dak imbagħad naraw at a later stage. Imma sissa dik il-każ.